Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiteb li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika, u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxommu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kollu nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Biex ngħidilkom, komplejt nindaga ftit ta' di kombinazzjoni wisq. Mela, il-ġurnata li tisparixxi l-istatwa u Bertu, sibt statwa oħra. U biex taxxa għadallej, kelli ħolma u Bertu beda jitlobni l-għajnuna. Dal-għodu x'ħin tħalt ix-xogħol, kienu 11 ta' filgħodu. Ipprovajt intektiklu ftit, mal xejn ma jiċċaqlaqx da. Ħanaqra. Il-ġawra ta' Delina u Mawrizju. Is-sur Alessandru ħares l-isfel minn fuq l-ola ħajt ta' sejjeħ lejn l-għalqa studenti qtates li ta' kull filgħodu kien ikollu qudiemu. Is-sur Alessandru kien qattus iswed imnaqqax bl-abjad, il-ġmiel tiegħu. Sufu kien bellusi u twil u għajnejh ħodor kienu jixelu bil-ħajja u l-erf. Kien ilu jieħu ħsieb l-għalqa skola ta' qtates ta' Ħallelluxa għal dawn l-aħħar 3 snin. U tgħid x'bokka kellu bil-qtates li kienu jattendu l-iskola tiegħu. Ta' kull filgħodu, is-sur Alessandru ikellem ftit lill-qtates kollha miġbura fl-għalqa kbira li kien irnexxielhom jakkwistaw mir-renju tal-annimali ta' Ħallelluxa. Kienet għalqa kbira u kienu bidluha fis-skola għal qtates kollha tar-raħal. Wara li s-sur Alessandru jkellimhom ftit u jilqagħhom mill-ġdid għal jum tal-għim immirat propju għal qtates, il-qtates ta' kull kulur u daqs jerħula grupp mal-għalliema qtates tagħhom. Kull grupp lejn ir-roqa speċjali tiegħu ġo l-għalqa. Ġakki huwa wieħed mill-qtates studenti tal-iskola tal-qtates ta' Ħallelluxa. Huwa qattus ġinġri ċkejken u mqarqaġ. Kull min jafu jinduna li huwa qattus fuq tiegħu, kuraġġuż u mimli enerġija. Ġakki jgħix mal-mama tiegħu, Delina, u mal-papa tiegħu, Mawrizju, fir-razzett ta' Nardu r-Raħħal. Delina hija kelba mdaqsa tal-lewn kannella b'widnejha kbar ikkaxkru mal-art u bajnejha sbieħ li kif tħares lejhom jikxfu l-imħabba kbira li għandha f'qalbha. Il-papa Mawrizju huwa kelb kbir iswed b'widnejh ippuntati l fuq, attent għal kull ma jkun qed jiġri u lest biex jagħti semu f'kull sitwazzjoni li tista' tinqala fir-razzett ta' Nardu. Ġakki ħobbhom ħafna lill-mama u l-papa tiegħu u jafu wkoll li hu il-mimmi ta' għajnejhom. Il-mama Delina tgħid kemm timbaħ x'ħin l-għalliema ta' Ġakki s-Sinjorina Sofi, qattusa twajba u intelligenti, twasslu lura r-razzett wara l-iskola. Fil-fatt ta' kuljum jisma' lil Nardu jgħajjat. Iva, biżżejjed Delina, se twaqqa kull maw b'dak l-imbieħ. Nafu li kuntenta li wasal lura Ġakki, imma issa kkalma, issa ikkalma żbejħa. Meta Ġakki beda jmur l-iskola tal-qtates tas-sur Alessandru, qattus xkejken ieħor jismu Pinu staqsih kif il-ġenituri tiegħu ma kinux qtates bħalu. Dawn x'affarijiet huma, il-qtates kollha ta' din l-iskola għandhom ġenituri qtates.
minn barra inti, Ġakki. Il-ġenituri tiegħek klieb. Ma nafx kif is-Sur Alessandru ħallik tiġi ġodin l-iskola għax inti ma tagħmilx parti minn din il-familja kbira tal-qtates? Staġeb Pino. Għall-ewwel Ġakki nkwieta u ma kienx jaf se jaqbad jgħidlu lil Pino. Għamel jumejn iħalli t-ton taż-żejt li kienet tippakjalu l-mama Adelina għall-iskola ġol kaxxa tal-ikel. Għax b'dawn il-sibijiet iduru ġo moħħu, ma tantx kellu aptit jiekol. Beda jinduna wkoll li Pino kien qal xi ħaġa li qtates l-oħra tar-rokna tagħhom. Għax daqqa waħda dawn kollha donno bdew iħarsu leħ b'kurżità u beda jsib ruħu maqtuħ għalih waħdu. Il-mama Adelina imliet ras daqsiex. X'ħin indunat li għal tieni darba Ġakki kien ġi lura r-razzett mill-iskola bl-ikel kollu mhux mirsus?